Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna se jitlob lill-Awditur Ġenerali biex jiftaħ investigazzjoni dwar il-perjodu li fih l-isptar Mater Dei jinbena. Dan intqal mill-Ministru nnifsu waqt sessjoni ta' Gvern li jisma' fil-Berġa ta' Kastilja. Il-Ministru Scicluna qal li dan ir-rapport fost l-oħrajn se jiffoka fuq kif kienu jingħataw it-tenders. Nkunu nafu eżattament x'ġara u x'ma ġarax b'dik li huma finanzi, infiq, kuntratti li jinbidlu, il-mod kif jiġew procured l-affarijiet, it-tendering, jekk kienx hemm veru kompetizzjoni, jekk il-teams kienu indipendenti, eċetera, eċetera. Ġifieri dina qiegħed nitlob formalment illum il-litra li għadni kemm iffirmajt sa titpoġġa fl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u jiftaħa nhar it-tnejn filgħodu. Il-Ministru żied jgħid li ma jistax ikun li l-poplu u l-Gvern jibqgħu bis-suspetti li dan l-isptar se tanbena b'nofs l-ispiża li ntefqet. Huwa referaw kollha l-inkjesta mmexxija mill-eks imħallef Filip Xiberras. Illi ma jitwemnux dwar il-konkrit fl-isptar. Issa meta jiġri hekk u tara dik id-djufija u dawk it-testijiet u l-affarijiet ma sewr sew. Mill-ewwel mill-punt finanzjarju tissuspetta li l-affarijiet il-governanza finanzjarja u ta' xiri ma kienx fosta sew. Scicluna qal li biex tiżdied it-trasparenza il-Gvern waqqaf kunsill fiskali sabiex b'mod indipendenti janalizza x-xogħol tiegħu fosthom il-miżuri tal-baġit. Dwar pensjonijiet f'risposta tal mistoqsijiet tal-pubbliku, il-Ministru qal li l-Gvern se jirrakkomanda li nisa Romol jibdew jingħataw il-pensjonijiet tal-irġiel tagħhom. Qal li dan huwa Gvern serju li qed jaħsad dak li ppjana breqqa saħansitra qabel ma kien elett biex mal-ewwel jum tiegħu beda jimplementa sensiela ta' miżuri bżonjużi.